Fi stqarrija rapportata fuq it-Times, Allied Newspapers li għandha f'idejha l-pubblikazzjoni tat-Times qalet li Keach Kembri qatt m'għadda flus lill-kumpanija. Allied Newspapers tat-Times qalet li jekk x'Kembri għadda xi flus lil Vince Buhaġar u Adrian Hillman, ex-diretturi maniġerjali ta' Allied Newspapers, dan sar minn wara dar id-diretturi l-oħra fil-bord tal-kumpanija. ċaħdet il-kumpanija kellha xi kont fil-British Virgin Islands. Allied Newspapers referiet għal rapport tal-Gazzetta llum tal-Ħadd fejn ġie allegat l-kumpanija tat-Times setet frodat lil Malta Enterprise ma' €350,000. Il-kumpanija tat-Times qalet li m'għandha l-ebda għarfien dwar ir-regoltajiet tal-finanzjament ta' fondi li kienet talbet mill-entità tal-Istat li ġġib l-investiment lejn pajjiżna u li tajn lin-negozji. Il-Gazzetta llum irrapportat li l-inkjesta maġisterjali li waslet biex diversi persuni tresqu l-qorti brabta ma' korruzzjoni u ħasil ta' flus issib fil-għaxija talbet ukoll investigazzjoni fuq Mikel Rizzo, id-direttur maniġerjali preżenti ta' Allied Newspapers. Kien rapportat kif fi programm ta' għajnuna Times of Malta ħadet madwar €1,700,000 u minn dak indikat jidher li dan l-ammont seta' kien riżultat ta' erq min-naħa tat-Times of Malta. L-imħallef emeritu Giovanni Bonello kien tqabbad mit-Times biex jagħmel rapport ta' inkjesta interna, iżda mitlub jikkummenta fuq din l-inkjesta u qal li fuq dan ir-rapport dwar l-operat tat-Times ta' 13 sena ilu huwa marbut b'konfidenzjalità. Dan ir-rapport kien intalab f'perjodu li saru n-numru ta' allegazzjonijiet dwar l-operat tal-kumpanija u r-relazzjoni tul is-snin bejn it-tmexxija tal-kumpanija u negozji oħra partikolarment bejn Adrian Hillman u Keach Kembri. Intant is-sibt l-Allied Newspapers tat-Times ħarġet stqarrija u qalet li mhux se tikkummenta iktar dwar dak li seħħ il-qorti billan li tħallu l-proċeduri legali jimxu f'serenità. Allied Newspapers tesprimi x-xokk tagħha l-aħbar li l-ex-direttur maniġerjali Vincent Buhaġar tressaq il-qorti qal istqarrija ta' Allied Newspapers li żiedet li tistenna wkoll żviluppi dwar Adrian Hillman. F'dan il-kuntest il-ħadd Xavier Balzan kiteb fuq il-Malta Today u qal jekk hemm parti li ħarġet feruta minn dan l-iżvilupp hija it-Times. Balzan fakkar kif għal ħafna Times of Malta setet kienet simbolu ta' media ħielsa. Intant Allied Newspapers qalet ukoll li mhux se tikkummenta iktar f'dan l-istadju biex tħalli l-azzjonijiet legali jipproċedu f'serenità sħiħa.